sezzjoni Maltipur u miegħi għandi lil Sefara Franca Lanza illi hija wkoll il-President tal-Laqda tal-Malti kif ukoll uħud mill-membri tal-Kumitat fejn Kit Attar trajtuh kemm il-darba, però għall-ewwel darba għandna magħna lil Rachel Degwara illi ġiet iżżurna ukoll. Ħaniftħu anki il-linji tat-telefon stana ġifieri 22-913-913 ħanħalluha ġenerika kemm jista' jkun sabiex f'din l-unika okkażjoni wieħed jista' jgħid jew ukoll dwar il-sienna, dwar il-Malti illi ħafna kienu dawk illi ta' kull nhar ta' tnejn kien ikolli nwieġeb ħafna nies min għax ma jaqbilx ma hekk u min għax jgħid mhux sew u min jgħid kemm hawnna żgħażagħ kapaċi, min jgħidlek kemm il-Malti qed intuh bis-sieq, ġifieri tista' tgħid tiegħek ukoll propju hawnhekk f'xandira diretta. Sefora, il-Malti messejna aspetti differenti minnhom kellna din l-iskeda li ħadd pjaċir magħkom u grazzi ngħidilkom kemm f'wiċċkom u anke tafu li kemm il-darba komunikajna. Kien obbligu, ġifieri jiena l-ewwel wieħed meta poġġejt bil-qiegħda u Television Malta talbuni biex inkun jgħid noħloq programm għal wara l-offsinar li biddilt ħafna mill-ewwel format tiegħu. Dejjem imma kien hemm inkluż li għandna bżonn li l-Malti nieħdu ħsiebu. Għaliex jien personali nħoss li l-Malti dejna naqsulu mill-valur tiegħu. Intom bħala Laqda tal-Malti tarawha din? Naħseb li importanti ħafna li jkun hemm li l-Malti jkun rappreżentat fuq il-mezzi tax-xandir u din is-sena ħadd gost xrajna jisu ħafna iktar sforz innu sajtiena biex dan isir biex il-Malti jkun rappreżentat imxandar mgħallem ukoll fuq il-mezzi tax-xandir diskuss. Għax importanti id-diskussjoni, mhux bil-fors għax tal-Malti jgħidu hekk, fis-sens hawn ħafna dil-mentalità dawk tal-Malti. Imma l-lingwa hija ħajja, l-lingwa hija xi ħaġa tal-poplu, jiġifieri bekk inħeġġeġ l-istemmija u l-telespettaturi biex iċemplu jistaqsuna aħna sa fejn nafu nistgħu inwieġbu u ngħinukom tifhmu u niddiskutu magħkom u nifhmu aħna minn għandkom ukoll. Il-numru tagħna huwa 22-913-913, ġifieri nitlob ukoll id-direttur tagħna sabiex jagħmlulkom aktar viżibbli sabiex inti tkun tista' tipparteċipa wkoll f'din il-diskussjoni. Kit, badna diversi punti miegħek u għalkemm inti għalliem flessibbli ħafna, mill-banda l-oħra inti riġidu ħafna fejn jidħlu r-regolamenti. Għandna nibqgħu dejjem hekk jew għandna ninfetħu iktar għall-Ingliż pereżempju? Ara, dal-punt għamilni ħċar fl-iskeda anka permezz ta' kellima differenti. Jiena l-iktar ħaġa li t-tinifajni li għaw ħafna Maltin li mhumiex mitħla ta' x'qed jiġri madwarhom. Fejn jidħol il-kliem li diħel mill-Ingliż. Issa jekk inħallu daqsxejn il-kidba għalissa u nitkellmu fuq il-mitħaddet. Nemmen illi jekk kelma fil-Malti indrat u għandna bżonna għaliex m'għandniex kelma oħra minn floka, m'għandniex nibqgħu bil-bastun u ngħidu li il-kelma mela ma tidħolx. Ma jekk pereżempju mmorru fil-qasam tat-teknoloġija, fil-qasam tal-isport, u nafu li hemm xi kelma li għandi bżonna, dik irid indaħħalha ukoll fil-Malti. Kif prova jispjegalkom tajjeb ukoll il-ġimgħa li għaddiet Chris, ġifieri m'għandniex nkunu bit tal-ħadit b'dat tip ta' kliem li dieħel. Però min-naħa l-oħra mbagħad jekk ikollna kelma li diġà taqdina, m'għandix għalfejn nkun prożuntu iżejjed u nitażżen għaliex l-as lingwistiku ma nasibx li għamel ġit l-ebda lingwa ta' mhux lill-Malti biss. Naqbel miegħek illi tiddiskrivih qas, mill-banda l-oħra imma wieħed tittara x'irt jiġi sponut għalih, ġifieri x'inhu qed jiġi espost għalih, ġifieri meta inti għandek jiena faktart min waqt il-programm kelli l-Alistair li beda jiddiskrivi l-espert tal-fjuri kif jaf jagħmel tajjeb u fi minnhom qalli tfal Oasis fin-nofs u tibbildjah. Dismawa ħafna fuq meta tara tiġifieri wieħed jista' probabbli ħadd isimgħu aktar minn hekk. Minix se nikkoreġi waqt li għaddejja għaliex lan ma kienx li titkellem biss il-Malti tajjeb imma kien dak li qed jgħid Alistair. Imma jiena inti qed li tikfajn jien ħassejta ġewwa meta smajt jgħid jibbildja. Tatek fajnek għax taf li hemm kelma oħra li nużawha spiss. Tibnija mhux hekk, ma minnaħa l-oħra meta mbagħad jiena naf nidħol fil-qasam tal-futbol u użajt il-kelma tippanċja. Min mhux ħajkun mitħla ta' dal-isport jgħidlek tippanċja ma m'għandekx tuża daqqa ta' pont. Imma fil-futbol daħlet b'mod speċifiku meta l-gowler
jippanċja l-ballun il-fuq, jiġi l-ballun flok jaqbdu, jippanċjaħ. Imma mbagħad jekk nużawha fil-lingwa u forsi. Ġa kont u ma nix ma nifhimx fil-futbol. ġifieri- Tippanċjaħx. Tajt xi ħadd li ma jifhimx f'reġistru partikolari, ma U għed jifhimx. jisma l-kelma, ekku. Allora, daqqa nikritikaw, meta ma nkunux mitħla sew Ja, mbagħad bħal ta' meta kull issa stess jiena nista' ngħid għandi għażla illi jew nieħu telefonata li għandi fuq il-linja jew inkella nkellem ir-Raxel. Jew nista' ngħid ix-xelta hija bejn Raxel u il-min għandi fuq il-linja. Probabbli hawn min id-daret jgħid dak kif qed juża xelta. Ma l-istess nisimgħu ħafna fuq it-telebejħ, per eżempju, dik il-kelma vera nassoċja ma' telebejħ. Per eżempju, imma jien għandi ħaniħu l-għażla tiegħi u ħaniħu min għandna fuq il-linja ħalli nisimgħu x'għandhom jgħidulna. Mbagħad inkomplu ma' Raxel u nitkellmu sew fuq l-għażla u xelta hekk hux tajb li ngħid xelta jew le. Min għandi fuq il-linja. Hello, Insellimlek, nsellimlek Ġan. pjaċir tiegħi li qiegħda issegwina u li interessak mill-Malti. Nista' nistaqsihom ġiex affarijiet Mela le? għax nisbaħħom fuq it-televiżjon biex nara jgħiduhom sew. Iva. Meta tgħid tapit wieħed sewwa u tapiti ħafna, tgħid tapiti jew twabet. Sewwa. Mela, U l-oħra għal taġen. U meta tgħid ħafna taġnijiet. Jew Taġnijiet twabet. tgħid jew twaġen. Sewwa. Mela, domanda bis-sens u allura ħatiħu risposta illi tagħmel sens. Thank you Ġan. Grazzi lilek. U nixtielek is-sajf it-tajjeb. Tanti ħor lilek u jalla tkun edha tgawdi ħafna fuq ħafna twapet tas-sajf tal-baħar u tkun qed tagħmel ħafna barbecues b'taġnijiet differenti. Jalla taqdi li dejja miksura. Mela nawgurawlek fejqan ta' malajru kol. Kif Thank ħadd you. twieġeb inti? Nista. Fil-fatt, fil-Malti, minn ma nkun tekniku żejt, imma għandna diversi tipi ta' plural. Żewġ tipi ta' plural li nista' nsemmi huma l-plural sħiħ u l-plural miksur. Sewwa. Issa fil-Malti normalment mhux dejjem kelma tieħu wieħed minnhom biss, imma ikollok it-tnejn li huma. Pereżempju jekk jiena nieħu l-eżempju ta' tazza, għandek tazzi hawn min jgħidlek tazzets. Sekk issaqsi lili, kważi kważi laqqas biss kapaċi ngħidlek li waħda nuża, għax nużhom it-tnejn u joħorġu b'mod spontanju mingħajr ma nkun konxju. L-istess kaxxi kaxex. Eżatt. Kaxxi, Jew kaxex. kaxxi. L-istess, L-istess ġifieri sa' kif għaltinna risposta. is-sinjura li semmet leħena, it-tnejn li huma. It-tnejn li huma Eżatt. tajbin, għandek tapiti, twapet. Inti użajt il-kelma ta' ġnijiet, kieku qabli weġib tajjena mingħajr ma ħsibta kienet toħroġ li twaġen. Ġifieri, Sejna twaġen vera ma nużajx. skont il Probabbli ta' ftaġniet tkun iktar popolari, hija kwistjoni ta' Kont x'tippreferi. interessanti di per eżempju hemm xi plurali li huma partikolari jintużaw f'xi lokalitajiet, per eżempju torta, x'in plural. Għaw min jgħidlek torot, jew Eżatt. torti, jena torti ngħid. Torot tintuża naqri inqas naħseb hi iktar speċifika Għandek skont żona il-lokalità li jużawha ħafna. dialettali, Ekku. eżattament. Murawdex per eżempju ħassiba ħafna aktar mifruxa torot. Torot, Huma li jom hija naturali. eżatt, eżatt. L-ewwel għażilt għandi telefonat oħra, imma ħana għażel lilek. Raxel, l-rwol tiegħek fil-laqda tal-Malti x'inhu? L-rwol tal-għada anka b'mod sieħ huwa dejjem li jippromovi il-Malti kemm fl-università kif ukoll lilin. L-rwol tiegħi speċifiku kien bħala rappreżentazzjoni fuq il-medja soċjali, eżempju, Ġifieri inti kon dik illi tella l-klip tagħna regolari illi toħloq. nikkontribwixxi għalihom Kont ukoll niddeflet iva. naqra jienu. Għalli għalik, inti bejt tidħol media soċjali, għandi l-floor manager tiegħi jżomm rendi kont ta' kull ritratt li titfa' fuq Instagram. Nafu li Hemm taf ftit, hemm il-media soċjali. Eżatt, nħoħsib daw it-tip ta' siti biex dejjem il-pubbliku in ġenerali jkun infurmat bil-ħidma tagħna. Sewwa, rigward xelta u għażla, li tajba. M'hemmx tajba u ħażina. Eżatt. M'hemmx tajba u ħażina, però jekk ħassaqsija lili, jiena kont wieħed minn dawk li sa sentej 3 snin ilu meta bdiet dieħla l-kelma xelta, kont immur u nitkellem kontrija. Kont ngħid jekk għandna għażla għalfejn ħanduru fuq it-Taljan u ndaħlu l-kelma xelta. Però kif konna qed ngħidu l-ewwel, ġifieri inti tibqa' miftuħ, tittara x'jgħidu n-nies u tiftaħ l-aħbarijiet tat-television jew tisma' xi rokna tat-telebejħ u tismagħha kuljum. Allura mbagħad tibda dieħla. U kważi kważi ma nistax jiena. Toqtol lill-oħra. Le, m'għandix toqtolha lill-oħra, ġifieri. Ġifieri tibda tieħla, ġifieri jekk aħna nibdew issa jiena l-ewwel wieħed illi apparti jiena Malti
fuq kollox, però naf illi miġbut ħafna lejn il-kultura Taljana. U allura għandi ammont ta' Malti Italjanizzat ġovija li ngħidha ġifieri xelta żgur li xi darba oħra meta kemm ili nippreżenta żgur li jetta u nħossni komdu ngħidha għaliex għalija tiġi naturali. It-tieni ħaġa li inti qed iżewwa lingwa moħra, jien ma naraħħix li qed toqtola li tagħmel sentenza u nofsa tkun strutturata b'lingwa u nofsa tkun strutturata b'lingwa oħra, hemmhekk inħossni redikolu. Imma li qed tuża kelma illi aħna wkoll adottajniha wkoll il-kelma nifisha, nara li tkompli tevolvi il-Malti. Ma nafx x'inhuma l-kummenti. Qed tagħmel lingwa aktar rikka li inti tajt għażla li tuża kelma oħra. Però mbagħad il-kellim dejjem naħseb ikun inklinat li juża waħda minn oħra. Sa fil-kastija jiena nippreferi dejjem nuża għażla flok xelta. Anke jiena, però jistgħu jgħixu simultanjament. U fil-fatt il-fatt li l-Malti għandu kliem ġej, għandu ħafna sinonimi, kliem ġej mill-Arbi, kliem ġej mit-Taljan li kollhom l-istess tifsira. Dan jgħinu ħafna fit-traduzzjoni pereżempju, meta tiġi biex traduċi xi ħaġa għal-Malti għandek għażla jew xelta x'kelma ħatuża għax iktar. Għandna ħafna telefonati qed jgħidulna, u allura nisimgħu il-persuna li jmiss. Nsellimlek. Hello Ġan, Anna. Għajdinna Anna. Jien taħsejjaqni. Meta tajdu il-kelma tereq fis-sajf, tereq fil-baħar. Toro. Meta jħoġlok Lara, għale? Ekku. Issa, din tajb li tibqa' fuq linja ħalli niddiskutu wkoll. Ħafna minna toħorġinna qed tereq bisħana li hawn meta nafu li ħas-sinjura qed tgħid isma' toro. Tere fl-ilma għall-ħaresqat, toro huwa ġej mill-Lara. Din hija kwistjoni ta' vokali li qed inbidluha mal-erq huwa l-istess. Forsi anke tkun problema dialettali, eżempju jiena. Problema, ma sejħilx problema ma. Le, kwistjoni dialettali, eżempju jiena li personalment ġejja miż-Żejtun, meta tħadd ma' laqda tal-Malti, kelli daw il-problemi ortografiċi li għalija kienu normali, ma peress li kont kbirt. Fl-ortografija nifhem li tista' tkun problema. Anka meta kont qed nitkellem il-kelma nifisha ġifieri. Mela jien nagħmlu din id-distinzjoni biex is-sinjura jekk xi ħadd jgħid qed nereq għax qed inħossi sħana. Kif jgħidha u kif jiktibha hemm xi distinzjoni? Mela, bħala kitba, tajb jekk nistgħu nidħlu daqsxejn fuq l-istorja wkoll, mbagħad nwieġeb il-mistoqsija tiegħek. Dik hija interessanti ħafna li xi darba fil-Malti kellna żewġ tipi ta' għajnijiet. Kellna għajn li tiġi mlisna mod u għajn imlisna mod ieħor. Sewwa. U l-kelma ereq u l-kelma oroq, jekk nistgħu nsejħula hekk għax għalija tnej ereq, ġifieri ġieli ngħid oroq imma eriq ngħidha fiż-żewġ sensi wkoll jiena. Però li hemm interessanti u sabiħ fl-opinjoni tiegħi hija li l-kelma ereq to drown kellha erq ta' għajn rq. U di l-għajn kienet għajn partikolari. Waqt li l-ereq bit-tifsira l-oħra kellha l-istess erq għajn rq imma b'lajn differenti. Ġara matul iż-żmien, tlifna għajn minnhom, ir-rajn u spiċċajna berq wieħed, jiġifieri għajn rq għaż-żewġ kelmiet. U allura daw ingħaqdu flimkien. Jiġifieri bejn sa nitkellem għalija l-istess għax jaf forsi sħabi hawnhekk jużawha differenti. Nejna bħalek nuża. Jiena nuża differenti, ma naqbilx hawnhekk 100% mas-sinjura għaliex nuża fit-tnejn li huma. Ftenna. Forsi Għandek xi punt ieħor, Sinjura? Anna. Iġifieri tista' tintuża mela għat-tnejn. Għat-tnejn, Baħru tereq fl-Lara. Iva. Tista' Għaddi għaddi dik il-kelma jiena, imma sara smajta minn għand l-esperti ju. Eżatt, kont sa U tista' tinftiem b'mod metaforiku wkoll qed tereq. Klara. Ekku, għax tista' tinftiem b'mod metaforiku wkoll. Jien qed nereq fit-telefonati u m'għandix ħin biżżejjed biex isalvani, ħanieħu iktar ħinijiet. Grazzi. Jekk nistgħu nżidu ftit iktar ħinijiet sur direttur mbagħad innaqsu mill-aħħar nieħdu iktar telefonati. Nsellimlek. Hello, jiena titkellem. Iva, inti Sinjura. Right, jiena Jane Higgins. Ek joġibok. Iva. Tista' tgħidli minn fejn tivvintaw il-Malti Pool, meta Malta, il-Maltin, sorry, fl-antik, fil-bidu, għad kienu kważi jafu jitkellmu jew jaqraw. Allura il-kliem tagħhom bil-fors li beda jisimgħuh. Minn daw istaw
nazzjonijiet li kellna Malta, il-Phoenicians, l-Egyptians, Franċiżi, Italjani. M'għandniex aħna lingwa tagħna bil-fors li it-tikret minn daw in-nies. Et li ħafna punti u hemm uħud minnhom li ħajwiġbuk ovvjament l-esperti tagħna, però hemm xi punti li nistgħu nwiġbek fuqhom jien. Is-sezzjoni li jisimha Malti Pur, aħna ddiskutejna l-Malti. U il-ġimgħa li għaddiet rajna illi l-kelma pur m'għandekx għaliex għandek il-Malti li huwa Malti. U għandek il-Malti wkoll li tħallat imbena ukoll minn ilsna oħrajn. Imma xi darba kiteb tal-veru l-ewwel lingwa li kienu jitkellmu il-Maltin bih. Għax ma kienux jafu jiktbu dan nies. Imma, l-elema, però kwalunkwe lingwa fid-dinja bdiet bit-taħdit u mhux bil-kitba, kien għadda ammont ta' snin biex umbat wieħed beda jirreġistra il-ħoss il-bnedmin bdew jipproduċu u hemmhekk inħolqot il-kitba. Ħafna hemm storja sieħa liha, però l-ewwel sors ta' lingwa huwa il-mitkellem. Ġifieri kwalunkwe għandek popli oħrajn illi jekk ħajġu biex jiktbu il-mod kif għandna s-sistema tagħna tal-Malti, u mhux qed ngħid biex jikbu l-Malti, biex jikbu l-lingwa tagħhom. L-Egyptians mal-ħajt kienu jpinġu jikbu bil- u kienu jikbu bis-simboli illi rrappreżentaw il-ħoss. Issa, imma ma kellikx lingwa standard tad-dinja kollha, u mbagħad inħolqu dialetti, ġifieri l-eruq tal-Malti huwa differenti mill-eruq Ingliż. Sewa, ġifiri ma kienux l-Ingliżi li għalmuna nitkellmu u l-Maltin li kienu jiexu qabel l-Ingliżi u l-ħakmit kollha li rajna fl-istorja tal-Munita, per eżempju, nitkompluha għada, kienu jitkellmu. U kienu jitkellmu. Ma dajker fiex nida xejn dak ir-raġel. Normali. Normali għalik u normali għalija. Però li jgħid ikun jagħmel is-sens ukoll. Il-Malti, però, imbena u għandek pilastri wkoll tal-Malti li hawnhekk indur fuq l-esperti biex jiddeskrivuhom aħjar. U veru din is-sezzjoni jisimha Malti Pur, però naħseb permezz ta' din is-sezzjoni. Nista' nitfa' I turn off my phone and I hear only from the TV. Tista' bla dubju ta' xejn. Thank you very much. Bye-bye. Naħseb li permezz ta' din is-sezzjoni u rejna jew tanqas provajna nuru li kif qed tgħid inti Ġan m'hemmx Malti wieħed li huwa pur, il-Malti jibqa' jinbena, jibqa' jirfina u jsir ħafna iktar rik tul is-snin permezz tal-influenzi, permezz tal-kliem li jidħol fih, permezz tal-kliem ġdid li jkollna bżonn għal mezzi ġodda li jkollna. Jiġifieri m'hemmx Malti wieħed li huwa pur, fil-fatt hekk qegħdin ngħidu li l-Malti kollu li jitkellmu n-nies huwa il-veru Malti. Il-Malti, ekku. Naf li rrid tikkummenta xi ħaġa Raxel, fi minnhom rajtek rrid tikkummenta xi ħaġa. L-istess punt ta' Sefora ġifieri s-sabiħ tal-Malti hu li tul da snin kollha issawwar diversi lingwi differenti, ġifieri naqbel perfettament. Jiena, biex insit ħaġa żgħira biss, ġifieri għalkemm aħna kellna ħakmiet differenti, naħseb l-iktar tliet ħakmiet li influwenzaw il-lingwa kienu propju l-ħakma Arbija, il-Romanza, ġifieri l-Isqallin u l-Kavallier ta' San Ġwan u l-Ingliżi, ġifieri jekk tajdi għalfejn m'għandniex influwenza tal-Kartaġiniżi u tal-Biżantini. U l-Feniċi li U l-Feniċi għax ma influenzawx biżżejjed il-lingwa jew intesiet jew huma kienu jitkellmu b'lingwa illi kif ġew l-Arab kompletament daħlu kultura differenti. Jiena ringrazzjakom immens tal-kontribut kbir li tajtu lilna f'din l-isketa u tal-kontribut akbar li tagħtu ta' kuljum u illi turu biċ-ċar lil Malti mhux talli mhuwiex l-ilsin tagħna imma huwa wieħed mill-isbaħ ilsna illi jista' jkollna mhux biss fl-Ewropa li huwa rikonoxxut ukoll imma jien għalija fid-dinja. Issemmet forsi qed inkun Malti Pur. Grazzi ħafna lilkom, Sefora, Keith kif ukoll il-Raxel, segwu sew
laqda tal-Malti b'mod partikolari fuq il-paġna tagħhom tal-Facebook fejn anka dawn id-domandi anka l-bot milli issa fis-sajf inkunu l-bot minn xulxin, xorta waħda permezz tal-medja soċjali wieħed ikun jista' jagħmel kuntatt ma' laqda tal-Malti u daw id-domandi tiddejqux issaqsuhom għaliex jieħdu pjaċir illi jispjegawhom b'ċertu reqqa wkoll kif għamlu hawnhekk. Minn hawn ħanibqa' sejjer għal l-aħħar waqfa ta' Telebeħ u mbagħad nagħlqu bil-logħba tagħna wieġeb bil-kontra.